Il-ħadd fit-8:09 ta' filgħodu. It-tfal mistiedna mill-President il-Palazz ta' San Anton. It-tfal jistednew lill-President. Il-President u s-Sinjura kuljum jisimgħu l-quddies, il-ġurnata tibda bil-quddies tajjeb, ġifi jkunu qamu kmieni, għadu ftit fil-ġnien u hekk, u issa u hekk. U hekk fejn joqogħdu, ġifieri ħajinżlu minn fuq u aħna nidħlu ġewwa issa biex kif jinżlu. Tilqawhom intom u tidħlu magħhom tajjeb nagħmlu hekk. Malej ħammur. Mal-President, it-tfal se jisimgħu l-quddies, jieħdu breakfast u wara jdawwarhom il-palazz. Ġej il-President, kif qed tħossok inti? Insomma, eċitat. Jieta tħossni vera eċitata minn ġewwa għandi balla friħet. Arrajt, ferħana u eċitata naqra. Esperienza vera sabiħa u unika speċi darba tista' tiġri u mhux kulħadd jisu għandu l-opportunità biex jidħol fil-Palazz tal-President biex nitkellmu miegħu, allura nħossni vera eċitata ferħana. Eċitat ħafna. Diġà qisek qiegħed f'moda formali, inti qisek għax ġej il-President. Qed tħossok hekk importanti? Iva. Jasal il-President Giorgia Bela mas-Sinjura Bela. Warrajt jiena. Da s-Sinjur nafu jien. Kemmu eleganti dan. Ġejn il-qudis. Ora minnaw. Tom fil-piscina. Darba Flimkien mat-tfal imorru għal-quddies fil-kappella tal-palazz. Spiċċa l-quddiesa u jasal il-ħin tal-mistenni mit-tfal. Il-mawra madwar il-palazz. It-tfal jaħsbu li l-għalix li qed jixorbu huwa maqtuħ u masur mill-President stess. Jisu għandu hekk xi ħaġa maġika fih. Jisu għandu xi ħaġa maġika hekk fih. Ittjab orange juice li qaddaqet. Qed ngħidlek. Sartu jien dak delodu. Is-siġara apposta għalikom. Għax vera, hawnhekk għandna mela neħejja ħolli tħobb u tajjeb li ngħidu f'dak il-plazz. U jasal wieħed minn neputijiet tal-President, Luka. Keċ nannu. It-tfal jistaqsuh dwar il-jiem li fadallu bħala President. X'ħad tagħmel meta tispiċċa? Sammu lura d-dar naturalment l-ewwel ħaġa u xek. Fil-faġġat inniżlu ħafna affarijiet id-dar. Il-ħwejjeġ u dan. L-ewwel ħaġa żgullu sa nagħmel l-ewwel ħaġa. U sa tħod li ċertu ħin nirranġa il-kotba. Għaliex issa librerija vera magri. Niżilthom mhumiex huma f'posthom kif nixtieq. U rrid nirranġhom u dik se tħod li biċċa xogħol għax għandi ħafna. Isek, meta torqod u toħlob il-ħolm. Toħlom li inti xi miljonarju tarrodhom il-kmamar u tgħid daw tiegħi vera bis-serja u mbagħad tqum tgħid ora dawn mhux tiegħi. Għamlukom sbieħ. Din hija ġurnata li t-tfal żgur qatt mhu se jinsew. U hija ġurnata li anke l-President se jibqa' jiftakar. Nħobbok. Ħafna ħobbok. Antajna. Ankarna. U ħan missjaw kukol. Vera. ħaġa waħda biss ngħidlek, you were the best president. Thank you, Sabi. All right, Luka.